Il-familji Maltin u Għawċin qed jiffrankaw mal-10 miljun euro fi spejjeż relatati mat-trasport tal-iskola. Dan qalu l-Ministru Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet quddiem skola tal-Knisja f'Raħal Ġdid. Huwa spjega kif l-ammont ta' studenti li jużaw is-servizz ta' trasport b'xejn tela għal 28,500 tifel u tifla madwar il-Gżejjer Maltin. B'kollox hemm 14,500 student mill-iskejjel tal-Gvern u 14,000 minn skejjel li huma tal-Knisja jew indipendenti. Ġi spjegat li fil-waqt li l-Ministeru għall-Edukazzjoni qed jamministra s-servizzi tat-trasport lejn l-iskejjel tal-Gvern huma l-iskejjel u l-operaturi li qed jamministraw it-trasport lejn l-iskejjel indipendenti u tal-Knisja. Il-Ministru Bartolo tenna li jekk wieħed jgħaqqad din il-miżura flimkien ma' dik tal-eżamijiet tal-Metzek u tal-Past Papers b'xejn għal kulħadd, kull familja se tkun qed tiffranka 1,000 euro fis-sena fi spejjeż li kienu relatati mal-edukazzjoni fuq kull wilt. Abigail Harmsworth li hija ġenitur ta' tifla li tattendi skola tal-Knisja laqgħet din il-miżura li apparti qed tiffranka mijiet ta' euro fi spejjeż kull sena, it-tifla tagħha qed tirċievi l-aqwa servizz possibbli. Bħala sistema laqtitni tajjeb ħafna illa li kellna gwadan ta' ħin u anka ta' traffic. U grazzi li l-iskola u anka x-xufiera li huma responsabbli ħafna li t-tifla jippikjawha u naf li waslet sejf wara l-bib tal-iskola. Emanuel Falson li huwa chairman tal-Koperattiva tal-Minibuses spjega li b'din il-miżura x-xufiera qed jinvestu fil-vannijiet tagħhom sabiex itejbu s-servizz offrut. Is-sidin tal-minibuses tagħna, speċjalment tal-Koperattiva, qed immorru għal vetturi akbar, 19-seater, 20-seater, 23-seater, kollha moderni Euro 6 biex nkun nistgħu naqdu s-servizz aktar effiċjenti peress li anke issa id-domanda żdiedet mhux bi ftit. Fix-xhur li ġejjin se jiġi estis ukoll il-proġett pilota taċ-ċippa. Din is-sistema li issa ġiet approvata wkoll mill-Kummissarju tad-Dejta se tagħti informazzjoni dwar il-vjaġġ minn u lejn l-iskola lil kull ġenitur li jagħmel użu mis-servizz. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.